Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu tifkira ta' Santa Teresa ta' Kalkata, magħrufa fostna bħala Mater Teresa. Dinja bniedma kbira fl-għajnejn talla għax l-ewwel u qabel kollox tefet għajnejja fuq il-fqar fost il-fqar. B'dan il-mod bl-emila bix-xogħol li ħadmet b'ħajjitha f'din id-dinja u retna tassew kemm hija kbira u importanti l-imħabba lejn il-bniedem imwarrab, lejn il-bniedem fqir, lejn il-bniedem marit. Ejja aħna wkoll bl-intercessjoni tagħha nitolbu lil Alla jagħtina mħabba kbira għal bniedem magħkus, il-bniedem minsi, il-bniedem marit. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra lil Alla tagħhom. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju suffraġġju tal-erwieħ tal-familja Ċefaj u Magro. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalek nitlob li l-imqadsa Marija dejjem Verġini, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulejja Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Ismana o Alla Salvatur tagħna biex aħna winġeddu bil-ferħ it-tifkira tal-Verġini Santa Teresa ta' Kalkata, nitalmu minna inħobbuk b'qalbna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostolu l-Kolossin. Ġesu Kristu hu ġbija ta' Alla li ma jedirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx, troni u ħakmijiet, prinċipati u setat, kollox bih u għalih kien maħluq, u li hu qabel kollox, u kollox fih qiegħed iżomm. U ir-ras tal-ġisem li hu il-Knisja, u li hu il-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet, sabiex ikun hu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tgħammar fih il-milja kollha, bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib, ġieb is-sliem permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi, idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-mulej, idħlu quddiemu bana ferrieħi, idħlu quddiem il-mulej bana ferrieħi. Kunu jafu li Jaħwe hu Alla, hu ħalaqna u aħna tiegħu,
aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi, idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu, roddu ħajr u birku ismu. Idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi, għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Mqaddes kont sal-Luqa. F'dak iż-żmien il-Fariżej u l-kittiba tagħhom qalu lil Ġesu: id-dixxipli ta' Ġwanni sikwit isumu u joqogħdu jitolbu u dawk tal-Fariżej ukoll, imma tiegħek jieklu u jixorbu. U Ġesu qalilhom: jaqgħu tistgħu iġġielu lill-ħbieb tal-arus isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom, imma qed jasal iż-żmien meta l-arus jittieħdulhom minn magħhom u imbagħad isumu dakinhar. Qalilhom ukoll parabola: ħadd ma jaqta' biċċa drab minn libsa ġdida biex biha jraqqa waħda qadima, għax inkella mhux biss ikun qatta l-ġdida, imma nqas il-biċċa meħuda mill-ġdida ma tkun taqbel mal-qadima. Anqas ma jqedu l-inbit u l-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbit il-ġdid jifqa' d-damiġġani u jixteretu u jittilfu d-damiġġani. Iżda nbit ġdid iqeduh f'damiġġani ġodda. U ħadd ma jkun irid mill-inbit ġdid wara li jkun xorob mill-qadim, għax jgħidlek il-qadim tajjeb. Il-kelma tal-mulej. It-tifkira tal-lum li qegħdin nagħmlu fġieħ Mader Teresa kif konna nafuha meta kienet ħajja, iġġelna nifhmu il-bniedem kemm hu kapaċi jagħmel ħwejjeġ kbar. U l-ħwejjeġ kbar jagħmilhom għax iħobb. U l-imħabba tiegħu hija mħabba vera. Għaliex l-imħabba għandha diversi forom, min iħobbok għall-interess tiegħu, għall-vantaġġi tiegħu. U x'inhu? Kulħadd jipprova jħobbok. Imma ħafna drabi ftit issib imħabba safja, imħabba diżinteressata, speċjalment fi żminijietna. Meta nirringrazzjaw lil Alla imdawrin bil-ġid, imma sfortunatament ħafna drabi niffukaw kollox fuqna, l-imħabba tagħna nfusna, li rridu kollox għalina. Din il-bniedma Mader Teresa ma żammet xejn għalija, żammet biss iġbija Alla fil-bniedem fqir, fil-bniedem marit, fil-bniedem batut. Inkitbu ħafna kutba dwar l-emil ta' din il-qaddisa tal-lum. Jiena naħseb illi kien immeditaw u nimmeditaw hekk fil-verità, nidħlu fil-profondità
ta' din il-qalb kbira ta' mara li deret fid-dinja, ġiet mill-Albanija, waqfet il-missjoni tagħha fl-Indja u llum mal-grazzja t'Alla il-kongregazzjoni tagħha tinsab imxerda mad-dinja kollha. Tinsab taqdi lil-bniedem marid, lil-bniedem fqir, lil-bniedem batut minn kull aspett. Jiena naħseb illi din il-mara li deret fid-dinja billi ħarset lejn ix-xbija t'Alla fil-bniedem batut, fil-bniedem minsi, tallimna ħafna fis-sens li jekk irridu nimxu fit-triq id-dritta f'direzzjoni tajba li twassalna ant il-mulej, l-ewwel qabel kollox, qabel ma nħarsu lejna, irridu nħarsu lejn il-bniedem li huwa inqas ix-xurtjat minna. Mader Teresa il-faqar messitu bidejja. Mhux il-faqar tagħna. Ħafna drabi il-faqar tagħna huwa aktar wieħed spiritwali meta Alla jkun assenti mill-qalb tagħna, meta dan Alla naħsbu fih x'kien niġu fil-bżonn. Ma Mader Teresa ħarset lejn ix-xbija t'Alla fil-bniedem li għandu bżonn li tieħu azzjoni issa għal dak li qed iħoss, għal dak li qed jgħaddi minn għalih. Għalija u għalikom eżisħuti. Ejjew nitolbu għal ħutna Maltin u Għawċin, speċjalment dawk li jħobbu ħafna lilhom infushom, dawk li forsi d-dinja iriduha jew ix-xemx iddur fuqhom biss. Ejjew ħaniftakru f'din il-bniedma, f'din il-mara sempliċi illi kienet tgħid fost diversi sentenzi, jiena lapes f'idejn Alla, jikteb bija u jagħmel bija dak li jridu. Ħankunu aħna wkoll eżistijej. Fuq l-eżempju ta' Mader Teresa immexxi milli Alla billi nagħmlu l-ġid u nagħmlu l-ġid billi nħarsu lejn ix-xbija tal-bniedem batut. Fi żminijietna l-bniedem batut huwa l-bniedem bil-għaċċa l-Alla, ma jafx kif, ma jafx bliema mod ser jidħol biex jerġa' fil-ħajja tiegħu jsib lejn dan Alla. Nitolbu għalina l-koll sabiex il-mulej jagħtina l-kuraġġ ħalli narfu d-dinjità, speċjalment id-dinja tal-bniedem fqir, dinja tal-bniedem nieqes minn kollox, speċjalment minn Alla. Ħalli l-preżenza t'Alla timlilu qalbu u tgħinu jfittex u jsib skop fil-ħajja tiegħu. Dik li jgħix mhux għalih innifsu imma lejn Alla li ħalaq il-bniedem xbija tiegħu fil-fqir, fil-batut, fil-marid u fil-minsi. Ħuti eżis nitolbu lill-mulej Alla li jista' kollox sabiex jagħtina l-qawwa ħalli narfu s-sejħa tagħna tansara li aħna u jenna nifhmu u ngħixu il-preżenza tiegħu tul ħajjitna kollha. L-ewwel qabel kollox nitolbu għall-Knisja fid-dinja biex tkompli turi l-isem ta' li hi billi tħares lejn il-bniedem fqir, lejn il-bniedem minsi u batut, ħalli tilħaq l-iskop tagħha dik li Kristu waqqafha biex tkun verament
sagrament ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Nitolbu għalina l-koll li jinġbarna hawnhekk taħt il-ken tal-Madonna ta' Pinu sabiex narfu tassew nidħlu iktar fil-qalb ta' dillom qaddisa ħalli tenna nifmu il-bniedem fqir, il-bniedem batut, il-bniedem minsi li huwa magħmul ukoll fuq ix-xbija ta' Alla. Nitolbu għal dawk li jinsabu l-bot mit-triq tal-verità sabiex jarfu fi Kristu nnifsu it-triq, il-verità u l-ħajja. Nitolbu Mulej Alla li tista' kollox, ilqa' t-talb li aħna qegħdin nagħmlulek illum minn din il-Knisja tal-Verġni Marija. Saħħaħ fostna l-għaqda ta' bejnietna billi nuru kompassjoni, imħabba, modrija ħalli jkollna bejnietna verament ir-rabta tas-sliem bi Kristu Siedna. Għax fit jubitek tajda l-ħobs li għedin nafrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem, li minnu sirranina l-ħobs tal-ħajja mberek Alla l-dejjem. Ħajja tiegħek il-ħajja. Rottatina xogħol il-bniedem li minnu sirranina x-xogħol tal-ruħ mberek Alla l-dejjem. Il-qana mulejja Alla tagħna u mill-nidma qudiem il-qawmi f'dunjos għadhom s-sabiħ li ċirru mafruħ. Għaddaftu mulejja minn ħżunieti l-muttiej l-ħtejli. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li tkun taġġita għalina dell-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu fl-imoddi tagħna fuq l-eżempju tal-Verġini Santa Teresa ta' Kalkata, nitġeddu u nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb, għax bija terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla ħeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej
Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr bierek qasam ta' lid-dixxieb li tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajl kalċi, reġa rat il-ħajr, tal id-dixxieb li tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja il-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok telqana u quddiemek biex naqduk. Fiċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fl-erwieħ tal-qaddejja tiegħek, l-erwieħ tal-familja Ċefaj u Magro, u li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja, għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' Santa Teresa ta' Kalkata, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minoħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjeba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet,
aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew lina li se nitqarbu bihom għal-ħajja tal-ejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. La tkun il-kundanna tiegħi il-ħina tiegħek kun għalija ħarsin fejtan taruki tiġissu. Danu il-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żejt kelma waħda ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarrisni. Dem ta' Kristu jħarrisni.
Gloria للمسير للابن وللإسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللإسبيرتو سانتو. Gloria للمسير للابن وللإسبيرتو سانتو. نطلبو اتقربينا مقدسة بالجسم والدم تا ابنك الوحدين مولاي، تفطمنا من الهويج كلها اللي يعدوا بيش فوق لازمبيو تالفيرجيني سانتا تريزا تكالكتا نحبوك دايم ازيد بمحبة صافية فوق الأرض ساكم نصلوا في لينا بلا تميم تا الديرة تيك في السما بكريستو سيدنا. المولاي معكم. يبارككم الله اللي يستقلش المسير l'Iben o lo Spirito Santo morru fil-paċi ta' Kristu. O Maria, zliżjed ħelwa, artu sema e faħru, ima ta' reġina, bl-akbar ferħ fit-tnejn jatu, dik li mħabba li ndbija, li zjiet l-olla l-eqdeso. O Reġina, il-mantijek fuqna dejjem, dejjem